Wara l-aħbar pożittiva li Malta se tkun qed tieħu biljun euro mill-Unjoni Ewropea biex tittaffa d-daqqa ekonomika tal-coronavirus fuq pajjiżna, qed jispikka l-element ta' xettiċiżmu minn esponenti tal-Partit Laburista. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna minflok faraħ b'din l-għajnuna kbira għal familji u għan-negozji Maltin esprima dubji dwar il-fondi allokati. Hija isa frotta tajba, imma bħal bajtra tax-xewk għal pajjiżna rridu noqogħdu attenti kif neħandiljawha. Dan ix-xettiċiżmu intwera waqt seduta parlamentari hekk kif Cicluna kien qiegħed iwieġeb għal numru ta' domandi supplementari. L-istess dubji kienu espressi mill-Ministru Silvio Xkembri kif naqas milli wieġeb domandi ta' Net News dwar kif se jkunu qed jintużaw dawn il-fondi u kif se jitqasmu għal benefiċċju tas-setturi milquta. Onorevoli, tista' tina eżatt il-pjan ta' kif bħala gvern se tallokaw il-pakkett finanzjarju li ngħatajna mill-Unjoni Ewropea bħala għajnuna finanzjarja ta' kif se niġġieldu l-effetti, l-impatt negattiv ta' din l-imxija biex niftehmu minn tal-anqas 300 miljun euro fi grants fejn se tużawhom bħala gvern. Naħseb jiena m'intix informat sewwa, jiġifieri dak li tħabbar fl-Unjoni Ewropea huwa dak li tiġi propost biex qatt jiġi diskuss u maqbul mbagħad bejn il-pajjiżi. Sissa qatt m'hemm xejn maqbul imma sempliċement proposta fuqha. Fl-aħħar ġimgħat saret ħidma importanti mill-MPs tal-Partit Nazzjonalista fil-Partit Popolari Ewropew biex l-Unjoni Ewropea tagħti injezzjoni ta' 350 miljun euro fondi diretti bħala grants. Is-sorsi tagħna minn Brussell ikkonfermaw li ma' dawn il-flus iridu jiżdiedu 640 miljun euro f'self. B'kollox l-Unjoni Ewropea se tkun qed toħroġ 750 biljun euro u issa jonqos biss l-approvazzjoni tal-mexxejja Ewropej tas-27 stat pajjiż membru.